Stanu tbassir ta' temp maħruġ mill-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Fil-Gżejjer Maltin it-temp illum huwa l-biċċa kbira xemxi bl-ogħla temperatura llum titla' l-16 grad Celsius fil-waqt li lanqas tinżel għal 12 grad. Ir-riħ qawwi mill-Majstrali li jsir ftit qawwi għal qawwi. Il-baħar qawwi b'imbagħad baxx mill-biċ li jsir mill-punent u b'temperatura ta' 17 gradi Celsius. L-indiċi UV qed jimmarka 3 fil-waqt li l-umdità tinsab fil-livell ta' 68%. Dak kien it-tbassir ta' temp miġjub lilkom mill-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Morris McCarthy reġa' qiegħed Malta? Mill-lider. Imma kif? Ġi Kazantonja. Naħseb li kombinazzjoni ta' kienet. Għal xinrani wiċċu der sorpriż. Nisper li ma semmejtlux lili. Baqa tħobbni. Għal snin twal. Imma jien ma domx noħoġ magħha xi żmien twil. Xar u ġimgħa. Wow, informat tajjeb. Bid-dettalji. Jeremy, għadu kemm kell informazzjoni li Morris daħal f'bib fejn il-Knisja tal-Ħamrun issa. Jekk irridu nsibuh, irridu mmorru u nikkonfrontawh wiċċ imwiċċ. Inċepel l-oħrajn? Xaħjar? Jien fi triq tiegħi issa niltaqgħu qudiem il-Knisja ta' San Gejtanu u nitlu għalih flimkien. Int kont taf li jien kelli grazzja magħha? Stajt ħallejta daqsxejn bikwita u ħariġt ma' xi ħadd ieħor? Fil-verità, iridet toħroġ miegħi. Il-verità hi li jien kont tintanta lil kulħadd. Anke ħmara, basta mara. Emma l-Ġulja le, sa tħallini għaw mħabba mara. Jena raġel ġiħellu, jek jiġri li xi ħaġa u mmutaw, kun fuq il-kuxjenza tiegħek. Hekk trid. Please. Għal ftit ġranet biss. That's good enough. Sakkemm issib x'imkien ieħor. Agreed. Dan jista' jkun li josfor u ħadd ma jaffej mar. Spjegazzjoni waħda jista' jkun hemm. Li? Mar lura l-Ingilterra minn fejn ġie. U nex mar lura. Baqalhom jew keċejtu ħlem. Ġulja, ma nixtieqx li minn issa l-qudiem nagħmlu l-bqija ta' ħajjitna nitkellmu fuq Morris. Anki lilu avżajtu biex ma jkellimniex fuqek. Mela du hemm. ħallini kwita. Jekk se toqgħod hemm isek troqqa, stajbajt fil-kamra tiegħek bejn. X'qallek? Għalli bejb. Tajjeb jew ħażin? Asqus naf li jismu bejb. Mela ħażin, tħallaq xjajat li kejk darb'oħra? Jiena sejra norqod. Inġejja? Le, jien ħanot naqra oħra xed nieħu gost. Għamel int. Il-mużika.
Dax kien għadek imqajma l-lum? Għadhom qajjem kulħadd. Mura fi guest rooms burdellem. Burdell? Mur, ħatara bajnejk. Isa, ġeja super. Super, super! Slema l-ikmarija, grazzi l-mnija, il-għolajnija, imbirka jinti fost il-nisa, imbirek il-frotta ġuftija ġesu. Għaddisa Marja u Marna, tlopalina mitimri, issa u fissija tal-montana. Slema l-ikmarija, bil-grazzi l-mnija, il-għolajnija, imbirka fost il-nisa, imbirek il-frotta ġuftija ġesu. Għaddisa Marja u Marna, tlopalina mitimri, issa u fissija tal-montana. Esma, jekk għajjajtu, nkomplu darbora, no? Proset, Mark. Ili ma narom jodi daqseg tost minn parti tal-mili. Dak għadu muxej. Il-kbir, għadu ġej. Fej kontu Lessju? Bosma, sur katuti. Kelkom xi ħaġa l-lejla? Morna nittolbu l-kol fl-imkien. Għax beda nkunu grupp, jismana iżjed. Problema ta' pis jew xi ħamżejjed? Soluzzjoni waħda. Lipolex, ipprovdut minn Dermatec. Lipolex huwa trattament innovattiv u approvat biex iqatta' xi ħamżejjed li ma jmurx bid-dieta. Għal aktar informazzjoni ċemplinna fuq 79502000 jew żur il-paġna tagħna fuq Facebook. Laminate Parquet flooring resistenti u li jiflaħ l-ilma. Quickstep Parquet minn għand R-Living ħal-Ormi 21499 Forever is a big word. It's a word with a beginning, with no end. I guess you can say it's kind of a big deal because not many things do last forever. We hope to do our dream jobs forever. A mother's love is forever. Love can be forever. There's one thing I know will always last forever. Talira, always worth it. Nosceptol ġel, għal-uġeħ tal-muskoli, ġogi u aktar. Nosceptol jfisser sarħam il-uġeħ.
Aċċent Ingliż u pjama su preċiż. Ma nafx kif jivvintom, m'intix se tlaħħaq miegħu. Dan uniku kemm xejn ma kaf, attenta x'jibqa' miegħek anke l-Morris. Anke l-Morris. Jivvintom, m'intix se tlaħħaq miegħu. Dan uniku kemm xejn ma kaf, attenta anke l-Morris. Anke l-Morris. Martina! X'kellhom ir-residenti tagħna l-bieraħ fil-għaxija? X'kellhom? Meta wasalt jien, insibhom għadhom jiġru kollha fil-kurutur. Kien wara l-10, mhux soltu. Għax kienu qed jitolbu. Mela sewwa qalli Lessju bejnietna m'emmintux. Ħaġa sabiħa li jerġgħu jitolbu flimkien qabel ma jitlu jorqdu. Yes. Immissara, ħossib mur saċ-ċepil. Ara li m'hemmx milċu li kollox flordni. Ma kienux fiċ-ċepil sur ketkuti ta'. Mela, fejn kienu qed jitolbu? Fil-guest room ta' Maurice McCartney. Hello, ma. Tajtu t-tiket. Oċle, imma pakjajt. Inti tippakjek m'għandek sit fuq l-ajruplan. Ħalli fidejja, maħi. Nissan kellimha please. Ħaj kelbek waħda t-tifel qabel ma taqta. Mama! Hello, qalbi. Tista' tiġi issa? Mela dejjaqt ma' nanna. Le? Mela allura fejn idna niġi issa. Għax ma titolx miegħi fil-kamp. U issa kif tridni nidħol jinġu l-kamp? Liam, dal-waqt inkun lura, I promise. Okay, ejja lura issa. Good morning, everybody. Good morning. Good morning. Hello, bonjour. Bonjour, Morris. And a good morning to you too, Leslie, my friend. Inġiblek is-soltu? Is-soltu. Mela ftit minn kollox. Ftit minn kollox? Tinsax il-bajt. Good morning, Mrs. Kauki. Mrs. Kakija jekk jogħġbok. Oh, sorry. Dawk iż-żewġ kull-jomijiet dejjem nitfixkilhom naqlibhom ta' taħt fuq. Donno kollox tħobb taqleb ta' taħt fuq, mhux il-kunjomijiet biss. You're a naughty pussycat, aren't you? Mira li impressjonajtni għax ġiltom jagħmlu ftit passi. Ma kienx l-intenzjoni tiegħi li nimpressjonak taw. Mela x'kienet l-intenzjoni? L-intenzjoni kienet li narakom taħdu gost. Ornexxiet. Li ma tajtni gosta xejn biex kun taf. Mhux dejjem jirnexxieli mal-ewwel darba. Ħalija mhux se jkun hemm darba oħra. Are you sure? Għandi xi ħaġa aħjar miċ-ċaċċaċċa li kif nimpressjonak. Thank you. X'ċi tgħidlek? Għart li ma impressjonatx ruħħa biċ-ċaċċaċċa l-bieraħ. Issa xi darba nagħmlula l-fulmonti u mala jaqbżula l-barra. Għajnejhom. Dal-lejl ġini ħsieb. Mhux bil-forsi toġbok l-idea sewwa, ma nippruvaw nieħdu xi ħaġa minnu. Ivej jgħidli iktar għax toqtoni bil-kurzità. Lil dal-ġurnalist li qed jiġru warajk, intuħ storja, forsi jippubblika. Reġabdilek? Flok jużana hu, nużaw ħaħna.
Kif? Il-lejla ħanerġaw. Your wish is my command. Iġri jasal? Il-lejla namlu xaħġa differenti Anqasilek hawn ġimgħa u ġa sir popolari ma' kulħadd hawn ġew. I'm not looking after popularity. I just like to have a good time. Inkun fejn kun, you know. Hi, Jeffrey. Back on track. Kif? Badet li id-darba, semmur niltaqa' ma' ħissa. Kun kawtir. Ara da Morris minu. Nibqa' staqsi fuq l-isparatura. Ħalli fidi. Għaddi. Super għazli li ritkellimni? Iva, idħol. Isa kont f'moħħi. Għalix? Because I was curious. Kelli kużità biex niġi naraħ l-uffiċċju tiegħek. Issa rajtu, issa smani tajjeb. Jaqgħu. Ma nafx eżattament x'kontu qed tagħmlu fil-guest room il-bieraħ bil-lejl. Imma jekk inkun naf li sfrattajt jew dejjaq imqar wieħed mir-residenti tagħna, terġa' ssib ruħek barra fit-triq. Not to worry, ma konna qed nagħmlu xejn ħażin. Jekk ridtu titolbu, miskom mortu fiċ-ċepil. What? Lessju qalli li kontu qed titolbu. Yes, tlabt ħafna lik dawn. Minix obbligat u wara xatlek fuq ir-residenti. Come on, Oswald. If you still love us so much, ask me trust her, come on, let... X'inbidel allura mill-bieraħ llum? Tiskanta lejn x'differenza jista' jagħmel? Tgħidlix li ħlom bija int ukoll? Ukoll, x'jiġifieri? Xejn. Le, ħannik minn xejn. Int ħlom bija. Okej, se tikkumplika ruħha l-istorja. Int ħlomt bija imma? Fil-verità naħseb li Becky ħolmot bik. Becky ommok, l-ispettur ġifieri? Eżatt. Interessanti kif tirreferi għal ommok bisimha?
Għax Becky miex ommi mid-ben, imma hija l-mara li rabbiti. U kif fal-modbija din Becky allura? Għamet tiskellem fuqek. Reġabtila? Ħajra tkellimni? Ek tatnix nifhem? Fuq l-isparatura? Id-dettalji ddiskutihom magħha mhux miegħi. Miegħek niddiskuti affarijiet oħra. Se tlaqani magħha allura? Għajni mezzu tajjeb għalik. Charlie! Dimma xaħjat! Ketkuti għaw jiex allura. Għatlek għaw jiex. Essa nixxilek ieħor. Għajdli fuq ketkuti. Xi trid tkun taf? Għaw joqgħod fil-home. Fil-penthouse. Irnexxa ta' veru. Jalla l-bambini tiħiżjed billi għandu, għax qalbu tajba r-raġel. U fil-għaxija meta joħroġ. Fehmu. Issa ma nafx. Le, veru ma nafx. Sibt nisa nieħu xi ħaġa minn għandek. Mana ma jitkellimx affarijiet personali tiegħu. L-unika waħda li jabda magħha hi Mrs. Kakija. Mrs. Kakija dik li qisas. Morris. Danny. Gil papa għalik, Megan. Erfaħi. Alright, sabiħa. Dan x'kien, papa? Ġejt nara, f'lim ambjent tkun meta tiġi hawn. Ambjent sabiħ kif tista' tara. Dak qed tajdu int. Isma', int ħalpa tas-sani tgħid li ħaġa. X'se tivvinta, papa? Xejn sabiħa. Imma bħala missierek għandu jkolli rassi mistrieħa illi m'hawnx periklu f'din id-dar u ġejt naqra. Inti jipporta lik Jolanda? Issa qed tinkwita fuq il-perikli? Missek inkwetajt meta konna dejjem minn dik l-istorja tal-garax. Dak iż-żmien m'għaddilix minn moħħi illi ħija sa dak gangster. Gangster, pa. Oqgħod kwieta int. Billi fl-istorja tal-garax ħriġ ta' hero ma jfissirx li musta nkun moħħni fik. Ix kull waħda llum. M'għandekx għalfejn tieħu għalik Joland. Anzi, apprezza li nħobb il-binti u qed nagħti kasa. Bil-ħaq. Ha? Bil-kejk trid tinġabar? Ma tridux? Ma rridux, min qallek hekk? Kejk ieħor? Elfa Meki, ħammorru. Issa x'inti tagħmel? Għatlek, qed nipprova nserraħ rasi illi m'hawnx periklu f'din id-dar.
Are you lot playing cards? Ma tħobx talab karti? Le, Fil-fatt taqasin. ma jinteressanix. You know what? I'm sure there's a nice lady underneath there somewhere. Tul it-triq ta' ħajtek, ġralek xi ħaġa biex ġejt kif ġejt. Kif ġejt? Ejsek sejt il-kara. Naf skull li taf tkun najs meta trid. Għall-informazzjoni tiegħek, jiena najs ma' kulħadd, imbarra miegħek. Well, if you say so. Ma temminnix? You never seem to mingle. Single l-aħjar ħaġa, għax ma jmerini ħadd. I said mingle, not single. But anyway, jena ġejt inkelmek biex norik li nirrispettak. M'għandi bżonn nirrispettijak. Għandi rispetta Sur Ketkuti. Għandi kollox. Oh yes, is-Sur Ketkuti. Għallu li taf il-qoħob kollha tiegħu, imma naħseb li kienu qed jesaġeraw. Naċċertak li qasommu ma taf ċertu affarijiet. Mela, għallu l fuq Ġulja żgur. Kif taf? Ġurdin xieħ. Ara ma semmix isima qudiem ir-residenti l-oħra, għax ma jħux gost. Ma tarrax, afdajt miegħek, għax nafx marint. Issa mur u ħallini kwieta jekk jogħġbu. Sa tkaċċini xorta, issa ma minnix ħbib. Għadhom jintaqgħu. Min? Ġulja u Oswald. Għadhom jintaqgħu. Iva mela. Imuru, jew tiġi. Le, qatt ma resqet l-hawn. Mela jmuru. Isma' ħej, tal-mistoqsijiet kollha għalfejn. Ġulja x'tinteressak lilek? Xejn, absolutely nothing. Issa naf x'in tagħmel. X'in nagħmel? Qed tipprova toħodli minn moħħi. Oh, come on. Għallik minn come on. I'm just making conversation. Li kieku ma kellimtek xien, ma konx tasal biex tkellimni. Alla volja suppost li nice. X'in kelmek nagħmel? Issa, jissi, bis-saħħa ta' Ġulja, badna parlata. Dik issa mhix iktar raġel. Għax jisimak xi ħadd jibdew il-mistoqsijiet. Okay. Se nieqaf. Daqshekk? Qed tajjat lin-natura. You were on, you know. Mrs. Kakija knows a lot. Taf ħafna, imma tparla ħafna wkoll. I can twist around my little finger u nkun naf kollox, għax kollox tajt. Sur Ketkuti. Yes? Nista' kelmek? Mela, le Mrs. Kakija. Idħol. X'inqala? Ġejt mal-ewwel għax dan inkwieta. Fuq ix? Fuq dal-ġid ġi joqgħod magħna. Morris. Iva Morris. X'għamillek? Ġi saqsini dwarek. U jaf il-Ġulja. German sanitary fittings. Nosceptol ġel għal-uġieħ tal-miskuli ġogi u aktar. Nosceptol ifisser sarħam il-uġieħ. Sejl b'offerti fantastiċi għal JB Stores. JB Stores. Ejjew biex tifrankaw żgur. JB Stores miftuħin il-ġurnata kollha. Casa
Kompleta l-aqwa għażla għal kmamar tal-banju, showers u madum. Kaza Kompleta ta' Indina Road Attart. Żur is-sit tagħna fuq www.kazakompleta.net. Atfal li jilabu jiġru. Dawk li m'għandhomx jitilfu. Dawk li jisfnu l-pinġu. Insellmulkom. Imbilli tħammeċ ma tħallx f'basla. Meta Persil neħid bajja mal-ewwel ħasla. Persil, gawdi l-ħajja kif tiġi. Tal-lira, always worth it. Toqgħodx tinkwieta. Imma dan kif jafa? Jienu Morris, bib antiki. Imma tiżal minnu so. Konna tfal, noqogħdu l-istess triq. Morris kellu l-ambretta u kien joħodni miegħu kullu mkien. Kmod ieħor. Mbagħad meta sir ġuvni. X'ġara meta sir ġuvni? Kulħadd mara l-triqtu u qtajna. Ara jaħassru xi ħlow. U kellkom tintaqgħu wara da snin kollha allura? Kellu jispiċċa propju f'dil-ħobb. Għalhekk tajtu l-guest room, issa dan ifhem. Qed tifhem kollox il-kontra, Mrs. Kakija. Skużi? Mur Mrs. Kakija u tinkwetax, għax l-inkwiet mu tajjeb għal ħadd. Skużani ġejt intelfek. Ejja meta, u x'in trid. Però napprezza jekk iżomm għajnejk miftuħa. F'liema sens? Lil Morris tafdax. Tajdlux iżjed mill-li jmissek, speċjalment fejn nidħol jien. Lil Ġulja u semmija ta'. M'għandix dubju. Imma dak mhux se jqafhem, dak se jerġa' jiġi jkellmek u jipprova jitkixxef iżjed. Oqgħod kawtila. Ħallih f'idejja, jien ma nafx kif raġel bħal dak kien ħabib tiegħek. Jien ma ħax gassja miegħu. Jekk ikollok bżonn tkellimni u ma ssibni xahar, tiddejjaqx iċċempel. X'għamel? Ġi, ċekek il-postu x'sejf qal. Hemmhekk, qabatu ġi. Qabatu ġi. Bla ebda raġuni ta' ġej. Raġuni kien hemm. U x'kienet? Kienu qegħdin jitkellmu fuq ix-xogħol, fuq xi tifel li kien imur Atlantu u waqaf xaft u bżajt. Stajġempit lili. Mel inti taf oħtok x'għandha jew m'għandix? Kont immur. Allura mhux ċikku briku. Flok mort jien kont murid, x'inhi d-differenza? Id-differenza hi li dik oħti. U ma rridix tħu għalija għall-ebda raġuni. Minn fuq li tagħmel pjaċir u qed toħsib it-tifla. Serraħ rasek. Ma ħaditx għalija. Għax ġabilha kejk. U dal-kejk x'differenza għamel? Għal-biċċa ħelu it-tjaseq li pid-dinja Tyler. Jiġifieri għax ħadilha kejk. Ġi qisu ma ġara xejn. Imma din il-mossa tal-papa li ma ġbitnix. Terġax tagħmel Andrew u paċenzja. Fejn tidħol oħti kellem lili u nħoħseb jien. Okej, nagħmlu hekk la tridek. Il-bataħin. Għalija qatt muħin, la fil-ħodu, la fl-ofsina, laqqas fil-għaxija. Grazzi. Mela. Minn fejn trid nibdew? Mill-bidu? Mhux aħjar? Mela Uncle Morris muwa Uncle Morris xejn. Il-mara tiegħu kienet it-tija tiegħi fil-verità, Auntie Joan. U dan kien jgħix barra minn Malta? Iva, kien fin-Navy u baqa' hemm. Sewwa. U x'kienet ir-raġuni li ġi Malta? Suppost ġie għal-funeral tal-mama tiegħi. Suppost? Għax ġie tard, ġranet wara, u l-mama kienet diġà ndifnet. U ġie biex jibqa'. Kien qed jaħrab minn xi ħaġa jew minn xi ħadd? Le ma naħsibx għax qatt ma semma xejn. Kien kuntent li hawn sab familja li laqatu, għax hemmhekk ma kellu lil ħadd. U naturalment intom ilqajtuh bidejkom miftuħa. Eżatt.
Nista nikol miegħek ta'. May I? With tikkonfondi mi bejza tibdu. Għallik għallet najdlek. Lazla hija enormi u jiena nħobb induq minn kollox. Għatlu l-katkuti li saqsejtek fuq Ġulja. Skużi? X'qallek? Waqt li kelma ħobx jitkellem. Xidwejja dik. Skużi? Imma xorta nsibek interessanti. Le, minn tissa tuqqani biklim sabeħ. Is-sur Katkuti għalli biex noqodlok attenta. Isu kien jaf li minn tissa tħallini bikwieti. Ak għallek, Dejva. Lajser. Fuq mejd oħra, fej memxint. Katkuti jgħira lija jek ma tafx. U sa jgħamil minn kollox biex jien ma nkunx ħabib tiegħek. Kompli. Għax jien kalamita għan-nisa. Mentri ju. Inkunx ħabiba tiegħek jew le, hija għażla tiegħi u mhux għażla tiegħu. Bravo. That's the spirit. Mela wara li kien nistennik fil-kamra tiegħi. Jien biss? U lex int biss. U kif beħsibek timpressjonhom illum? Inti ejja u tkun taf. Issa nista' nikol miegħek. U meta sirt naf li kien qed japprofitta ruħu mill-ġenerożità tiegħi, iddispjaċini ħafna. Imma issa tridu jiġi lura. Speċi ta' Għax jista' jkun li jista' jkun illi jiġrilu xi ħaġa u nħossuna responsabbli. U x'veru Sera? Irridu nkunu ċerti li sab post sikur u forsi hemm xi ħadd joħsiebu. U x'veru Becky? Eżatt. Jiġifieri l-uniku raġuni għaliex tridu ssibuh u biex isserħu moħħkom li huwa all right. Għax il-fatt li ċempiltlu kemm il-darba u ma weġibnix ħassibni ħażin. U l-isparatura? L-isparatura xiex? Dik li qatlet li Samuel Gallia fid-drive-in tagħkom. X'għandu x'jaqsam? Eżatt, dak li qed nistaqsik, x'għandha x'taqsam ma' Morris? Xejn, assolutament xejn. Imma meta seħħet u kien hawn. Anka jien kont hawn, imma ma jfissirx li kellix naqsam. Sera, tidħolx fiha. Inħossok qed taħbi xi ħaġa. Jew tipproteġi lil xi ħadd meta nsemmu l-isparatura? Le, xejn affattu. Allura għaliex tevita li titkellem fuqha? Għax inspettur tal-pulizija u naf li hemm ċertu affarijiet li jistgħu jingħadu u oħrajn li ma jistgħux. Diment li tkun għadha għaddejja l-investigazzjoni? Fair enough. Daqshekk. Daqshekk. Jekk m'għandek xi ħaġa oħra xi żżid? Imma l-istorja ħadd ippubblika? Irrid inkellem naqra l-bost tiegħi l-ewwel. Ikolli bżonn ritratt tal-familja biex taħsbuli għal wieħed fil-każ. U meta ngħid il-familja, importanti li jkun hemm kulħadd. Sibta interessanti l-istorja tagħna. Mhux wisq. Ciao Sera. X'taħseb? Wis nibża li dan kollu kien ħela ta' ħin. Taħseb li mhux se jippubblika l-istorja ta' Uncle Morris? Hekk naħseb jien ukoll. Talira, always
Always worth it. Nosceptol ġel għal-uġeħ tal-miskoli ġogi u aktar. Nosceptol ifisser sarħam il-uġeħ. Sale b'offerti fantastiċi għand JB Stores. JB Stores. Ejjew biex tifrankaw żgur. JB Stores miftuħin il-ġurnata kollha. Sufanijiet tal-aqwa kwalità, stili u isin varjati li jinħadmu f'materjal differenti bħal ġilda, microfiber u f'kuluri varjati. Ħafna mis-sufani huma attrezzati b'recliner manwali jew inkella electric għal kumdita tagħkom. Għażla kbira ta' sofa beds heavy duty ta' kull għamla u materjal. Pultruni motorizzati b'żewġ muturi bil-power lift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Ejja għand Fair Deal Furniture għal delivery immedjata fuq ħafna modelli għax għand Fair Deal Furniture issib kollox in stock. Problema ta' pis jew xi ħamżejjed? Soluzzjoni waħda. Lipolex, ipprovdut minn Dermatec. Lipolex huwa trattament innovattiv u approvat biex iqatta' xi ħamżejjed li ma jmurx bid-dieta. Għal aktar informazzjoni ċemplinna fuq 79502000 jew żur il-paġna tagħna fuq Facebook. Se ormoni! U wara kemm? Wara 20 sena! 20 sena? U qatt ma gerger b'daru sidek? Kollu jgerger b'daru. Taf li inti saqqu, se post tibdlu kull 8 snin. Xi spiża? Spiża? Ma jekk tmur għand Silvia Bazar le, għax is-saqqiet tagħhom jibdew minn 75 euro biss. Memory Orthopedic, Semi Orthopedic, mur, ippruvaħ. ċempelissa lil Silvia Bazar fuq 21666-488. Tibqax issofri b'darek għal xejn. Sur Ketkuti, isma' minuta. X'għandek bżonn? Ġiet nara x'jivvinta lejla. Importa? While the cat's away, the mouse will play. Music time! L-ewwel Ketkuti, nollu kemm irridu lan. Hello? Sur Ketkuti, għatli biex inċempillek. X'għandek bżonn? Ma tistax taqdik is-super? Jekk għandek ċans, aqbis qabża sal-kamra ta' Morris
Jisma minni, u titlifiex. L-episodju li jmiss. Għalfi għat ma tajdinna fejn tmur? Ta' toħroġ, fejn tmur? Għandak ideja fejn mur ketkuti ma teħroġ minnaw. Mux xi meeting tajt. Dal-ħin? Le, dal-ħin naħseb li kien sejjer għawdex. Għawdex. U issa, hemm raġuni oħra għaliex iridu jsibu lill-Uncle Morris. Immissa ċavetta miex għandi. Ma suppost edan Uncle Morris. Għaxin għatlu li jistaw ħada. Għagġilt. Bethany. Ma! Grazzi, ma. Stajta bżajta li ġeja l-ura. U minkejja li għandu l-assa, Morris jibqa' jissogra. Ħanajdlek malajr. Ġara. Ara ma semmix ismi. Iva ġara. Għafza lil Morris li s-sur Ketkuti qabbat il-Mrs. Fappija biex tissolveljaħ.